23 ta' Mejju, Santa Giovanna Antida Toret. Reliġjuża, għexet bejn l-1765 u l-1826. Din il-qaddisa twildet fi Franza minn familja ta' bdiewa. Wara l-mewt ta' omma kellha tieħu ħsieb 7 ħuta iżgħar minnha. Ta' 22 sena hija daħlet soru mas-Sorijiet tal-Karità ta' San Vincenz de Paul f'Pariġi. Meta r-Rivoluzzjoni Franċiża xogħlijiet u xerdet reliġjużi kollha fosthom is-Sorijiet tal-Karità, Antida reġgħet sabet ruħha waħedha, bla ħadd minn sħaba u bla gwida. Imma l-foqra u l-morda issibhom dejjem u kullimkien. Il-voti tagħha ma setgħux jiġu kkanċellati mir-rivoluzzjoni u l-qaddisa baqgħet soru bil-moħbi. Kienet tikkura l-morda u tmexxi it-tal f'postijiet moħbija u kienu ukoll tissogra ħajjita tgħin lis-saċerdoti fil-ħabs. Imħalta fil-folla kienet takkumpanja sal-giljottina li kkundannati għal-mewt u ssegwihom bħarsita sal-aħħar, mument biex tagħmlilhom kuraġġ. Aktar tard il-vigarju tad-dijoċesi rid iwaqqaf istitut ġdid ta' sorijiet fuq il-mudell ta' San Vincenz de Paul. Giovanna meddet idea għal din il-ħidma u fil-11 ta' April tas-sena 1797 billi waqfet is-Sorijiet tal-Karità biex tifforma għalliema, infermiera u katekisti. Għall-ewwel kien hemm ħafna kontra tagħhom, u mbagħad bdew jiġu tollerati u fl-aħħar meta tela fil-poter Napoleon Bonaparte, is-Sorijiet kienu msejħin biex jaħdmu fl-isptarijiet u fl-iskejjel. Billi l-klima inbidlet, l-istitut żviluppa u fl-1810 il-Marexxall Joaquin Murat talab lis-Sorijiet biex imorru fir-Renju ta' Napli. Giovanna Antida marret hemm għal 8 sorijiet oħra, waqfet il-monasteru ta' Reġina Ċeli u minn hemm bdiet biex twaqfu 9 tidjar oħra. F'daqqa waħda faqqet kriżi fuq il-fundazzjoni min-naħa tal-isqof tal-post għaliex fil-1821 marret f'dik il-belt bit-tama li żomm il-kongregazzjoni maquda, imma l-isqof ma laqaħiex, anzi irrifjuta li hija tidħol fl-istatut tagħha stess. F'dawn iċ-ċirkustanzi dolorużi, Giovanna Antida tat lezzjoni mill-aqwa u eżempju kollu dawl għal kulħadd. Tbuż fis-silenzju il-bieb li kien żbarrat għaliha u titlaq minn hemm, taċċetta kollox biex tibqa' fidila għall-Knisja. Santa Giovanna Antida mietet f'Napli 5 snin wara din il-ġraja doloruża, meta kellha ftit inqas minn 61 sena. Kien fl-24 ta' Awwissu tas-sena 1826 u difnuha fil-Knisja tar-Reġina Ċeli. Ġiet iddikjarata qaddisa mill-Papa Piju XI fl-1934 wara fejqan mirakulus li kien seħħ f'Malta ftit snin qabel. Monsignor Arċisqof Charles Scicluna, fl-omelija tiegħu fid-Dar tal-Providenza nhar l-ewwel ta' Jannar tas-sena 2018 qal li 50 sena ilu is-Sorijiet tal-Karità bdew din l-avventura ta' mħabba propju biex jgħixu il-kariżma tagħhom li jkunu is-Sorijiet tal-Karità. Is-Sorijiet li wasslu l-imħabba ta' Ġesu, l-imħabba ta' Ġesu f'tant ambjenti differenti kif għadhom jagħmlu sal-lum. Is-Sorijiet tal-Karità jew aħjar is-Sorijiet ta' Santa Giovanna Antida ġew f'Malta fis-sena 1868 u minnu fih il-Gvern fdalhom f'idejhom l-orfanotrofji tiegħu li dak iż-żmien kienu l-Belt Valletta. Biż-żmien il-Gvern fdalhom 3 skejjel żgħar, il-Baħrija, l-Imtaħleb u Bir Żebbuġa. Is-Sorijiet bdew jieħdu ħsieb ukoll il-Konservatorju Vincenzo Buġeja f'Santa Venera u il-Konservatorju tal-Isqof fir-Raba' Għawdex. Fetħu wkoll skejjel f'Ħattarxien, San Ġiljan u l-Gudja.
L-akbar ħidma tagħhom kienet fl-isptarijiet fejn fetħu skola għall-infermiera. Fl-1965 meta Dun Miquel Azzopardi beda l-ħidma biex jibni fis-Siġġiewi l-ewwel dar f'Malta għal persuni b'diżabilità, ħass li ma setax imexxi din id-dar mingħajr l-esperjenza ta' xi kongregazzjoni reliġjuża. Wara diversi tentattivi biex ikollu l-għajnuna li kien jeħtieġ, irrikorra għas-Sorijiet tal-Karità li issa kienu stabilixxew ruhom fil-ħidma karittatevoli tagħhom f'Malta. Fl-1967 Dun Miquel kiteb lill-Madre Ġenerali f'Ruma, Suor Marija Candida, jitlobha li tagħti l-barka tagħha lill-Provinċja Maltija biex tiftaħ komunità tal-kongregazzjoni tagħha fid-Dar tal-Providenza. Il-Madre Ġenerali aċċettat din it-talba u tat il-kunsens tagħha lill-Provinċja ta' Malta lill-Provinċjali ta' Malta Suor Angela Maria Corbella. Fil-bidu tas-sena 1968 il-bini tal-ewwel dar li Dun Miquel semma Villa Monsignor Gonzi bħala rikonoxximent lill-Arċisqof ta' dak iż-żmien Ser Miquel Gonzi li kien ta' donazzjoni sostanzjali għal din l-opra u kienet għodda tassew lesta biex tilqa l-ewwel residenti. Fit-12 ta' Jannar tal-1968, xahar qabel daħlu l-ewwel residenti f'Villa Monsignor Gonzi, il-Madre Provinċjali bagħtet komunità żgħira ta' sorijiet li bdew jgħixu u jippreparaw għal din il-ħidma ġdida fid-Dar tal-Providenza. L-ewwel superjura ta' din il-komunità kienet Suor Marija Assunta Mallija. Magħha kien hemm Suor Alessandra De Lazio u Suor Agostina Kutajjar. Bħala kunvent is-sorijiet ingħataw binja li sal-1962 kienet tintuża mill-uffiċjali Ingliżi billi l-post fejn Dun Miquel beda jibni Villa Monsignor Gonzi kien rest camp tan-Navy Ingliża. Nhar il-Ħadd 11 ta' Frar tal-1968 il-festa tal-ewwel dehra tal-Madonna li ċkejkna Bernardina ġewwa l-Grotta ta' Masabjel ġewwa Lourdes, Dun Miquel u s-sorijiet laqgħu l-ewwel 3 residenti Villa Monsignor Gonzi. Fl-24 ta' Frar ta' dik is-sena mbagħad ġie iffirmat ftehim uffiċjali bl-approvazzjoni tal-Arċisqof bejn l-Azzjoni Kattolika u l-Kongregazzjoni tas-Sorijiet ta' Santa Giovanna Antida biex il-Provinċja Maltija tagħti s-servizz tagħha lid-dar. Minn dak iż-żmien sal-lum din il-komunità baqgħet tissapportja lir-residenti b'dedikazzjoni u mħabba kbira. Nhar il-ġimgħa 12 ta' Jannar tas-sena 2018, Monsignor Joe Gallia Kurmi, Vikarju Ġenerali, qaddes qudiesa ta' ringrazzjament fid-Dar tal-Providenza fl-okkażjoni tal-50 anniversarju minn meta s-Sorijiet tal-Karità ta' Santa Giovanna Antida bdew il-ħidma tagħhom fid-Dar tal-Providenza is-Siġġiewi Malta. Fl-omelija tiegħu huwa ikkwota lil Papa Franġisku li fl-Evanġeli Gaudium jgħid: jekk jirnexxieli ngħin imqar persuna waħda tgħix aħjar, dan hu diġà biżżejjed biex jiġġustifika id-don ta' ħajti. Huwa jirringrazzja lis-Sorijiet tal-Karità li 50 sena ilu aċċettaw l-istedina ta' Monsignor Miquel Azzopardi u għarfu is-servizz fid-Dar tal-Providenza bħala mod mill-isbaħ kif jgħixu l-vokazzjoni tagħhom fuq l-eżempju tal-fundatriċi tagħhom Santa Giovanna Antida. Huwa ringrazzja wkoll li 42 soru li taw is-servizz tagħhom tul dawn il-50 sena u qal li kull soru hija ġrajja għalija, ġrajja ta' ġenerożità u ta' dan nuru gratitudni kbira. Għal din l-okkażjoni kienet preżenti il-Provinċjali tas-Sorijiet tal-Karità għal Malta u l-Italja, Sister Maria Stephenson, li ġiet tirrappreżenta s-Superjura Ġenerali Suor Nunzja De Gori. Fid-diskors tagħha hija fost oħrajn qalet li tista' biss timmaġina kemm għas-sorijiet fil-bidu din il-missjoni deret diffiċli għalihom. Imma Santa Giovanna Antida kienet tgħidilhom: Alla huwa kullimkien,
il-foqra huma kullimkien, dan huwa biżżejjed għalina. Il-kliem ta' Santa Giovanna Antida qawwitilhom qalbhom u saħħithom fil-għan tagħhom li jkomplu jservu lill-Alla fil-persuna ta' dawk li huma fil-bżonn bl-istess spiritu u mħabba li San Vincenz de Paul u Santa Giovanna Antida urew matul ħajjithom kollha. Illum qegħdin hawn biex fuq kollox infakru il-fedeltà u l-ħniena li Alla wera magħhom u ma' kull min daħal f'dan il-post sagru fejn raw biss imħabba u dedikazzjoni bla qis. Hija biss l-imħabba infinita tiegħu li tagħtina il-kapaċità li ninataw kompletament għall-oħrajn u nuruhom id-dinjità u r-rispett li kull persuna maħluqa xbija tal-Alla jistħu ilha. Fader Martin, direttur tad-Dar tal-Providenza, qal li żgur li r-residenti tad-Dar tal-Providenza u jistgħu jgħidu l-istorjiet tal-karità il-kliem sabiħ li bih San Luqa fl-Atti tal-Apostli iddeskriva l-elokwenza tal-Maltin wara in-nawfraġġju tagħhom f'Malta. Ġibu ruħna magħna bih l-ewwa li ma bħala. F'isem ir-residenti huwa ringrazzja l-istorjiet għad-dedikazzjoni tagħhom fotja sħiħa u diżinteressata biex il-persuni b'diżabilità li jgħixu fid-dar jisibu ambjent li jirrispetta id-dinjità u d-drittijiet tagħhom. Talba Mulej fuq l-eżempju tal-fundatriċi Santa Giovanna Antida li kellha fiduċja għamja fik, is-sorijiet tagħha daħlu bruħhom u ġisimhom għal qadi tal-proxmu fil-bżonn, konvinti li inti li sejjaħtilhom ma kont se tabbandonahom qatt. Għatina li aħna wkoll ma naqtawx qalbna aħna u nagħmlu mill-aħjar biex inservuk f'ħutna l-bnedmin. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.